għandna programm illi kien fuq 5 snin. Fi 3 snin biss irnexxinna nagħmlu ħafna minkejja tfixkil. Immaġina kieku ma kellniex dak it-tfixkil. F'5 snin jirnexxinna nagħmlu dak kollu illi wedna, illi nbidlu l-Partit Nazzjonalista, illi ndaħlu għandna luċuħ ġodda. Irridu nippreżentaw Partit Nazzjonalista ġdid, inkomplu dan il-programm u naċċertaw illi ma mmorrux lura għal dak il-partit ta' qabel 2013 illi tant nazzjonalisti telquh, illi tant nies illi ma kellhomx partit kienu jħadnuh u li mill-ġdid jistgħu jarġgħu ikunu parti mill-familja tagħna. Kien dan il-messaġġ li għadda l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia lit-tesserati tal-partit fit-tmiem intervista fuq il-programm Xarabank li xandar live fuq Facebook. Nemmen, għax nemmen fl-qed nagħmel. Għax nemmen il dak li qed jagħmel huwa tajjeb, nemmen illi il-fatt li rrid nagħti lura l-Partit Nazzjonalista lin-nies mhix ħolma tiegħi, imma hija l-ħolma li tant nazzjonalisti illi kienu magħna u telquna iriduha, illi tant nazzjonalisti illi weġġaħħom il-Partit Nazzjonalista jistgħu jerġa' jkunu komdi fil-Partit Nazzjonalista. Nemmen illi jekk nibqgħu f'din it-triq inwassal sal-mandat sal-elezzjoni li ġejja nilħqu nipperswadu iktar nies. Illi mhux għax nazzjonalisti minn dejjem imma x'jemnu li l-Partit Nazzjonalista raġa' sar il-Partit tan-nies. Matul il-programm Adrian Delia saħaq dwar l-importanza tal-għaqda fih dan il-Partit Nazzjonalista fejn stqal li l-partit għandu bżonn li attira ġenerazzjoni sħiħa li telqitna. Waqt li kien intervistat minn Peppi Azzopardi, il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem dwar ostakli li sab minn meta sar kap, fost oħrajn u fakkar fl-ostaklu tal-finanzi tal-partit li rnexxielu jeleb. Adrian Delia saħaq li kull tesserati li l-Partit Nazzjonalista jimxi l-qoddim flimkien fejn iddikjara li mhux se jitradixxi lil dawk li tawh il-fiduċja. Adrian Delia fakkar kif kemilu Prim Ministru Robert Abela baqa' jaħrab milli jagħmel dibattitu miegħu meta hawnhekk setgħu jiġu diskussi temi li n-nies iridu jisimgħu dwarhom: l-immigrazzjoni, il-faqar, l-għoli tal-ħajja u l-ekonomija tal-pajjiż. U stqar li kienu kun hawnhekk fejn iċ-ċittadini Maltin u Għawċin setgħu jiżnu l-argumenti taż-żewġ kapijiet tal-partiti.